issa, hija kelma ħajja, hija kelma eterna li ħarġet minn fom Alla nnifsu. Mr. Qadis kellimni u għarrafni mulej il-pjan tiegħek li inti għandek għal poplu kollha tad-dinja permezz ta' Kristu Sidna, permezz tal-Messija u l-poplu Izrael. Grazzi Spiritu Santu li jiena llum nifhem iktar kif il-pjan tiegħek minn Izrael anka jaffettwa lili personalment. Dan iż-żmien li qed ngħix. Spiritu Santu għallimni u kellimni u għamel minni dak li trid int mulej. Għatini iktar ġuħu għadċalik mulej biex insir nafek aktar fissem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Gloria lil mulej. Grazzi mulej. Nitolbu għal xi jaħwa għal Raisa Farrugia waqt li tisibu l-Bibja waqt li tiftħu l-kelma tal-Alla fil-ktib ta' Efesin kapitlu 2 u fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 12. Nitolbu għal Raisa il-tifla ta' Anna Farrugia u kol għal Natasha oħt Carol Franċika u anka ħabibtana Andrew da Pasquale għandhom bżonn li talbtana mulej għaddis nagħmlok qudiemek mulej nitolbuk biex inti u Ryan Kutajer mulej għaddis nagħmlok qudiemek mulej nitolbuk mulej biex inti tmissom bil-qawwa tal-kelma tiegħek, nibagħtu l-kelma tiegħek issa stess fihom mulej u fuqhom u dawwarhom u tiċċirkundhom mulej Ġesu għatihom il-grazzja mulej biex jaraw il-fejqan fil-ħajja tagħhom. Fissem Ġesu Kristu nieħdu awtorità fuq kull maltija u nejja jew maħruqa. Bħalissa kiedu nħossni. Ma ċertu aħwa jew najja jew maħruqa. Għanna aħwa jew jabbandunaw il-kelma totali u jridu jimxu biss ma għanna ħafna minn kollox. Għanna taħlita ballata. U kollha jkollhom xi ħaġa tajjeb. Kollha jkollhom xi ħaġa tajjeb. Sewwa il-verità assoluta hija dejjem Kristu u kliem Kristu u l-patt ta' Kristu. Qed tifhmu eżis aħwa? Għax il-biċċa xogħol ċertu nies u intom tidżommu f'moħħkom. Il-Bibja tgħidlek li s-saħna jiena nemmen li qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet u hemm ċans kbir li dalwaqt naraw il-Ġesu Kristu jiena u inti. Fi sħab. Però għajn għamlu mod ma naraw qatt. Tafu li l-qerqet jiżdied. Inti għandek Kristjani ma jemnux fil-mirakli. Ma jemnux fil-fejqan, ma jemnux fil-dona tal-Spiritu Santu. U jgħidulek li huma Kristjani u jimxu mal-Bibja. Kemm hawn minnkom intqajtu ma' dawk it-tip ta' Kristjani? Issa kemm hawn minnkom intqajtu ma' tip ta' Kristjani li jimxu li jemnu fil-mirakli, li jemnu fid-dona tal-Spiritu Santu. Però mbagħad ma jżommux mal-kelma għax mbagħad jibdew pereżempju jollu ismijiet oħra, viżjonijiet oħrajn li mhumiex bibliċi, kemm intqajdu magħhom daw. Issa kemm issa bħalissa qisu fid-dinja jekk intom ma tinduna, jekk intom tinduna. Qabel ma morru fil-ktab ta' Ġenesi kapitlu 12. Morru fil-ktab ta' Efesin malaj. Efesin 4. U ħanaraw Efesin 2 wara di. Ma nafx eżattament kux wara eżatt, imma wara xi darba. Ħanaslu għalija xi darba. Imma Efesin kapitlu 4 hemm skrittura li jiena konna naqra ħafna fil-bidu. Inħeġġiġkom eżis aħwa dawk li intkom fil-bidu fil-mixja tagħkom fil-mulej. Inħeġġiġkom biex taqraw ħafna littri ta' Pawlu. Kemm hawn minnkom ilkom inqas minn xahar fil-mulej. Inkom inqas minn xahar fil-mulej. Kristjani tiġu River of Love, ilkom inqas minn xahar. Kemm hawn minnkom inqas minn xahar. Ismawni prinċipju importanti ħafna jekk tikber fil-mulej. Jiena u inti biex nikbru fi Kristu, kulħadd jgħid fi Kristu. Titqatta ħafna ħin fl-epistoli ta' Pawlu, Petru u Ġwanni. Ħafna. Għax Ġesu qatt ma tkellem
fuq ċertu dottrini li naraw ta' Pawlu u r-raġuni hija għax qallhom fi Ġwanni kapitlu 14-16 fejn qed jiġi żmien fejn hu jammar fihom u ma setgħux jifhmuha. Fejn qallhom li Alla ħajjiġi jammar fihom u ma setgħux jifhmuha. Allura Pawlu, inti tinsiex, intom toħduha for granted. Kemm minnkom smajtu l-iskrittura fejn tgħid l-ewwel Korintin kapitlu 3 vers 16, l-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 17-20 fejn tgħidlek intom it-tempju tal-ħaj, intom it-tempju tal-Ispiritu Santu. Kemm minnkom smajtuha di? Tassumux li kull reliġjon fid-dinja Alla jammar fihom ta'. Għall-Lut Alla ma jammarx fihom. Għal-Musulmani Alla ma jammarx fihom. Għal-Buddisti Alla ma jammarx fihom. Għall-Induisti Alla ma jammar. L-unika Alla li jammar fil-poplu tiegħu huwa Kristjan. Issa, ħanamel parantesi. Għandhom Alla ieħor jammar fihom. Jissejjaħ l-Alla ta' din id-dinja huwa xjaten. Sewwa, mawħat fid-dinja li huwa vojt minn spiritu. Jew għandek ispiritu tad-dinja, id-demonju, jew għandek ispiritu tal-Alla, Ispiritu Santu. Mawħat neutrali. Tafu għadi? Mawħat neutrali. Allura inti qabel ma titwiled miġid ikollok l-ispiritu tad-dinja fik, ispiritu tax-xitan. Jista' jkollok ħafna, jista' jkollok bejta, jista' jkollok saltna sħiħa. Meta titwiled miġdid, Kristu jiġi jammar fik u jekk inti titwiled verament mill-ġdid ġenwinament, dawk l-ispiriti kollha jkollhom jidilqu l-barra. Kollha. Għax issa s-saltna tal-Alla ġiet tammar fik. Sewwa, u għalhekk aħna naraw ħafna nies jinħelsu. U xi drabi anke naraw jinħelsu fit-toroq. U dan ħanħeġġiġkom aħwa għamluh tifqux. Imma dak huwa biss parti mill-pakkett tal-Kristjan, ta' kull Kristjan, mhux tal-pastor, ta' kull Kristjan li huwa mibgħut. Kulħadd jgħid jien mibgħut. Ħa nirrepeti daqsxejn punti li del-ġemgħa tkellimt fuqhom fil-iskola tal-Bibja li tkellimna fuq l-ecclesiology. Kulħadd jiena u inti mibgħut. Kulħadd jgħid dak taħdejk, int mibgħut jew mibgħuta. Jiġifieri isimgħuni sew biex tippridka l-Vanġelu, biex ixxandar il-Kristu, m'hemm bżonn jibatek is-saċerdot, il-Papa, l-isqof, il-pastel, l-apostlu, tiġa mibgħut minn Alla inti. Tifhmu? Fix-xogħol tal-Knisja, jiġifieri fejn għandek l-istruttura ta' Knisja, sewwa l-Bibja tgħidlek fl-ewwel Timotju 3:14 li Pawlu qallhom jiena ħallejtlek dawn l-istruzzjonijiet biex tkun taf kif il-Knisja tal-Alla għandha titmexxa. Jiġifieri issa il-Kristjani fit-toroq kollha jistgħu jxandu l-Vanġelu, kollha jistgħu jkeċċu xjaten, kollha, jitkellmu bil-sna, kollha jaraw il-nies, kollha ħalli l-mulej jużak f'dawn l-affarijiet. Però mbagħad fil-Knisja hemm ordni. Għandna kamp ta' Kristjaneżmu qed jikber, u qed jikber mhux għax qed jikber Malta, għax anke fl-internet qed jikber, allura mhux probabbli ħadem ta' miegħu inti, li grazzi mulej jemmnu f'daw is-sinjal imma mbagħad ordni xejn rebus. Kulħadd jammel li jrid, kulħadd fejjaq tajjeb, praise God, that is something that you should all do. Kulħadd u jagħmlu ħafna affarijiet li jisa ordni mbagħad spiċċat. Allora tidu toqgħodu attenti, għax hemm bilanċ. Qed tifhmu isimgħu għadi, Efesin kapitlu 4, vers 14. Ma nkunux aktar trabi mitfwajn lawn u lem mkaxkra minn kull riħ ta' talim bil-qerq tal-bniedem u bl-ingan tagħhom biex waslu lil ħadd ieħor fl-iżbal. Imma waqt li nagħmlu sewwa, mela tiqafx tagħmel is-sewwa, fl-imħabba nikbru f'kollox fih. Issa jogħġbok dan il-passaġġ li jitkellem fuq ordni fil-Knisja fejn Alla ta' evangelisti, apostli, profeti biex iġibu ordni. Dan istess passaġġ ftit mill-Skrittura qabel. Sewwa biex fih il-ġisem kollu, mela, f'kollox f'dak li huwa r-ras,
fih il-ġisem kollu jsib ir-rabta u laqda tiegħu permezz tal-ekkiesi kollha li jservuh skont il-ħidma ta' kull wieħed minnhom. Mbagħad għandek l-ewwel Korintin kapitlu 12 tgħid jitkellem fuq kull organu għandu l-pjan tal-għalih, imma kollha jridu jopperaw fl-imkien. Qed tifhmu aħwa? Qed nitkellem għall-Kristjani, mhux nitkellem għall-Buddisti, il-Musulmani. Laqda bejnietna Ġesu qatt ma ried, Ġesu laqda l-ewwel marida l-ewwel miegħu u bejnietna fi Kristu, dawk li huma ta' Kristu. U tinduna li huma dawk li huma verament ta' Kristu, ħajkollok ħadd titkellem l-istess kliem u wieħed jista' jkun iċ-Ċina, ieħor jista' jkun il-Ġermanja u għax intkom għandkom relazzjoni ma' Kristu taqblu. Għax għandkom l-istess spiritu. Mela aħna jiena u inti f'dan iż-żmien, mhux dan iż-żmien biss dejjem. Meta tisimgħu xi ħaġa, qarbluha, ibbalanċjawha. Għax fl-esperjenza tiegħi kemm min nagħmel xogħol ta' pastor, xogħol pastorali, 12 sena kien hemm ħafna winds, ir-riħat tas-sabat, ir-riħ tal-liġi, ir-riħ tal-ikel, ir-riħ tal-velu, ir-riħ tad-dbielet, ir-riħ tal-makeup, ir-riħ ta' blamsielet, ir-riħ tal-mirakli, ir-riħ tax-xjaten, ir-riħ differenti. Issa, daw kollha fl-Iskrittura għandhom posthom. Imma x'jiġri? Minħabba immaturità u mħalta ħafna mal-gburija mas-supervja, jaħsbu li dil-ħaġa li jisset jaraw fil-Bibja dik kollha l-Bibja. They make a truth the truth. Did you get that? And when you make a truth the truth, you violate many truths and you get into spiritual error. Qed tifhmu? Biex intom tkunu aware. Anyway, issa fuq di wkoll ta' Iżrael hemm xi ħaġa simili. Kontu tafu li hawn dottrina aħna qatt ma llimniha hija falsa. Naħseb il-biċċa kbira ta' Kristjani Malta ma jgħalmuhiex lanqas. Imma qogħdu attenti hemm ċertu Kristjani li jgħalmuha. Fejn jgħalmu li Alla rreplacja l-Iżrael bil-Knisja. Ġieli smajtu dik? Fejn jgħidu Alla warrab l-Iżrael, ċaħadhom għax ma ċċettawx il-Messija u issa l-Iżrael sirna aħna. Ġieli smajtu dik id-dottrina? Wieħed bissa magħha? 3, 4, 5. Dik hija dottrina falsa, mhix veru? Ħanaqralkom jekk ikonna ċans naqraħilkom. F'Rumani kapitlu 11, 15 bl-aktar mod ċar tgħid li Alla ma warrabhomx. Imma d-diżubbedjenza tagħhom sarfet salvazzjoni għalina. U aħna x'iridu nagħmlu? U jgħidlek li aħna iridu nqanqlu fihom ejra bħalma darba bħal meta s-sena l-oħra mort ejra. Meta aħna ħammorru dawk li ħammorru Iżrael, iridu nqanqlu fihom ejra. Tmorru xejdulhom Ġesu Kristu, żgur mhux ħadejdulhom il-Bambin. Mor tgħidulhom fuq Ġesu Kristu, kellmuhom fuq Jexxua la ħankunu hemm. Bħal meta mmur l-Italja, jien mhux ħadd ngħidilhom Ġesu Kristu, ħanejdilhom Ġesu Kristo. Jekk ħammur Spanja ħanejdilhom Jesus or Jesus. Sewa, mela ħammorru l-Iżrael, jekk ħadd nitkellem ma' Iżrael, jtgħidlux Ġesu Kristu. Jelek Ġesu dak tal-Amerikani, jtgħidilhom Jesus Christ. Kaj jgħidulu Jexxua. Ħalli inti dak anke ċertu ismijiet tajjeb li titgħallmuhom bil-ludi jekk ħadd evangelizzaw il-ludi. U l-Bibja tgħidlek li s-salvazzjoni l-ewwel deret għall-ludi. U l-tieni għall-ġentili. Qed tifhmu? Jiġifieri isimgħuni. Number 1, jiena u inti qatt ma nistgħu naboddu lil ħadd. Żgur dik? Ma' Kristjani joboddu l-Iżrael. Hello. Naf għax sfortunatament, sew fil-Knisja Kattolika ta' Ruma kien hemm żmien fejn għalmu u ħaddru ruxmata kattolċi kontra Iżrael, illum il-ġurnata ma tantx għadhom għadni nismagħha. Grazzi mulej nidmu, jalla nidmu. Min kien jallem dik id-dottrina diabolika. Għax Iżrael, għax nobodu l-Iżrael, ismawni, Kristu għala ċara. ħadd ma ħajqtolni, ħadd ma ħajħod li ħajti, jien immidda għax irrid jien. U x'in irrid jien inqajjimha. U jekk niġu f'da, jekk hemm xi ħadd li qatel il-Kristu huwa intu jien. Għax
Il-Kattolċi kollha qaltu Kristu, il-Protestanti kollha qatluh il-Kristu, il-Pentekostali kollha qatluh il-Kristu, il-Battisti kollha qatluh il-Kristu, il-Maltin kollha qatluh il-Kristu, ċ-Ċiniżi, il-Ġappuniżi, l-Amerikani, il-Taljani, kulħadd qatlu l-Kristu għax Ġesu Kristu miet minħabba d-nub tagħna. Mhux minħabba d-nub tal-Lut, inħabba d-nub tad-dinja. Amen. Halleluja. Ma kienx infatti, ma kienx l-imsiemer li waqqal il-Ġesu Kristu mas-salib. Imma kien li mħabba li għandu lejk. Dak li zammu fuq is-salib il-Ġesu, għax li kikurit kull mammel għatas, u dawk li kienu qoddimhom kien jiddiżindigrom bit-one sneeze u jisiru trab. Imma xħabna li mħabba tiegħu salvatna. Il-kundanna tiegħu sarfet għalina ħajja ta' dejjem. Issa, ħafna ma jgħidu għax jgħidu il-ġus, il-lut ċaħdu l-Kristu. Taf li hemm miljuni ta' lut madwar id-dinja li għandhom il-Messija u ma ċaħdu xejn. Hemm ħafna lut li għarfu il-Messija, li għandhom l-istess Bibja tiegħu tiegħek. Minflok jgħidulu Ġwan jgħidulu Joħanna. Minflok jgħidulu Matthew jgħidulu Mattias. Jew Mattijahu. Ismi jgħidlu din. U għedha dejt, inta x'għandhom religjon? Jgħidu l-għak, il-Matthew ta'kom. Mela me. Jina xinġi Gordon. Gordonaja. Anyway, ma it's good to know these things għax iġiblek perspettiva. Mela, morru issa fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 12. Meta Alla der l-Abram u kellem l-Abram, aħna nissejħu iwliet Abram bil-fidi fi Kristu. Xaġa interessanti aħna ma nissejħux iwliet Mose. Għal dawk l-leżis, aħwa, li moħħom iridu jżommu l-liġi ta' Mose. Alla qatl ma sejħilhom uliet Mose, għal kem believe it or not. Fi Ġwanni kapitlu 10, il-Farizej dew jiġġieldu jargumentaw il-Ġesu għax huma jżommu lil Mose. U għallhom għalhekk qed timmissjawni. Bħalma tjablu xi wħud oħra sallu. Għalhekk qed timmissaw il-Kristu. U għalek għadhom ma qabdux il-revelazzjoni tal-Vanġelu ġdid sħiħ imwettaq komplut fi Kristu. Għax moħħom f'Mose, il-liġi. U Ġesu għallhom, il-liġi ma waslet il-ħadd tas-salvazzjoni. Imma għalhekk tissejħu li ta' Abram għax Abram salva bil-fejdi. Permess tal-grazzja. Mhux permess tal-liġi. Amen naqwa. Halleluja. Anyway. Ismaw, Abram. Kapitlu 12, vers 1. Mirjam u Aron gergru kontra Mose. Minħabba l-mara minn Kus. Għax kienu martu waħda minn Kus. U ma qalu jaqaw il-mulej li l-Mose biss jikellem. Ma kellimniex li wkoll u l-mulej samaħħum. Ġifieri meta tkun qed tgħid xi ħaġa kontra l-pastor, il-mulej xorta tiżimek. Kontra min trid. Taf, xorta tisimek il-mulej. Issimawni. Jekk int Kristjan, int min int, mi qed tisma' dal-messaġġ anke fuq YouTube, lil min għandek xi ħaġa miegħu, iltaqa' miegħu. Għalmen, per esempio, darba riċenti, bat messaġġ wieħed partikolari, qed għajan intaqgħu nieħdu kafè, mhux biex nargumentaw l-Iskrittura, just għal ħbiberija bħal aħwa fi Kristu. Taf x'kien il-messaġġ? Thanks, but no thanks. That's fine. I'm not offended. ċertu nies ikunu jridu jintaqa' miegħu kull ġimgħa u jgħajjuk. Għax fil-ħajja minn kollox issib. Sewwa,
Imma dak imbagħad inti tgħidilhom isma' hija aħt jew aħwa imbirkek fil-mulej fis-sens infidel mulej tagħmel li trid għamel li trid. Jarak il-mulej. Int qajt miegħek darba, int qajt miegħek darbtej, kemm għandhom int miegħek għajjejtni. Qed tifhmu? Għaliex għax hemm bilanċ, f'kollox hemm bilanċ. Jew ma nitaqgħux jekk miegħek xejn. Imma jitkellmu fuqek ma jimpurtax. Jew kella jgħidu intaqgħu miegħek kull darba. Jew kull ġimagħtej, jew kull xahar. F'xi dwejja, hi. Tifhem? It's a bit burdensome. Anyway. Għattifuni, għaw xaħta tifimni xaħġa lejla. Alleluja. Vers 2, vers 3. Mose kien bnidem mimli, jina naqra, għaw xil ma doffiet naqra. Għed naqra numri. Genesi, ma naf kif mar numri. Għax għandu xaqsam. Naf, il-muleri ti wasal messaċ lilkom. Għed nejti damma taħħa jasal. Mux minna li għawannu tu. Ma nad mġew. Tajba di. Interessanti. Fuliġi. Anyway. Il-mulej għal l-Abram u itlaq minn artek. Minn art welidek u minn dar missirek lejn l-art li jien nurik. U jien namlek ġens kbir. Imbirkek u nkabbalek ismek. U int kun barka. Jien imbirek lil min imbirkek. Alla qed jgħid jien imbirek lil min imbirkek. U niskħet lil min jisħtek. U jidbirku bik it-trubijiet kollha tal-art. Genesi kapitlu 13. Simili. U Abram vers 1. Tala mill-Eġittu u martu b'kull ma kellu. U Lot miegħu. Lot was a lot of trouble for Abraham. Lejn in-Negev. U Abram stana ħafna bl-imriħel. Fidda u deb. Kien imbirek għalla birku. U raġa lura fuq triqtu minn Negev sa Betel. Sal-post fejn qabel kellu l-arix bejn Betel u Għaj. Sa fejn l-artal li kien għamel qabel u hemm sejjaħ isem il-mulej. Hemmhekk l-ewwel darba fejn Alla sejjaħlu El Shaddai. Alla li jista' kollox. U Alla li provdi. Anyway, El Shaddai. Isimawni. Mela hawnhekk qed naraw il-barka li Alla qal lill-Abram. Issa Abram jissejjaħ missier għal ħafna ġnus għal Kristjani, għal Lut u anka għal Musulmani. Mhux ħanaqbad fuq dik, però interessanti li wara Abram mbagħad wara li kellu l-Eżak u kellu l-Ġakob. Ġakob is-sara mal-anġu tal-mulej li fit-teoloġija nemmnu li kien il-Ġesu Kristu fit-Testament il-ġdid, it-Testament il-qadi, fejder Kristu għax hemmhekk aduraħ Abram lil dan l-anġu partikolari. U naraw li mbagħad għax Ġakob kien tfisser deceiver. U Alla biddillu ismu u qallu ħansemmik Iżrael li tfisser tifħir lill-Alla. Tfaħħar lill-Alla, Iżrael. Jonkella, sorry, dak the Prince of God, skużawni, il-Prinċep Talla. Ok, Prinċep Talla li faħħar l-Alla, praise, all right. Imma fisser il-Prinċep Talla. Issa, aħna suppost kristjani bibliċi, ma nistaw għat nkunu kontra Izrael. Number one, ma nistaw nkunu kontra għat. Waħda. Xikultant, kristjani jgħidu għaliex il-kristjani jissupportjaw l-Izrael. Għandawk li jatjarawna jew fuq YouTube jew fuq Facebook, il-Ministeru tagħna jismu Nations for Christ, not Nations for Israel. Iġviri aħna nevanġelizzaw in-nazzjonijiet kollha. Kristu għalhekk imbagħad bagħthom u qallhom morru mad-dinja kollha.
u xandru l-Vangelu ma qallhomx morru biss Iżrael. Għall-ewwel f'Mattew kapitlu 10 jgħidulhom morru l-ewwel għan-naċ ta' Iżrael. L-ewwel morru għan-naċ ta' Iżrael. U Pawlu wkoll jgħid f'Romani kapitlu 1 l-ewwel il-Vanġelu jiġi mxandar għall-Iżrael għax minn Iżrael ħareġ. Amen. Issa, il-Iżrael tagħna t-Testament il-Qadim, tagħna l-profeti, tagħna l-patriarki Abraham, Isaac u Ġakob, tagħna l-Messija. Għalhekk permezz ta' Abraham il-ġnus kollha jitbierku għax il-Messija ġej minn Abraham. Għalhekk aħna nisejħu li ta' Abraham. Issa ħammorru fi ktieb ta' Efesin 2. Alla ċaħat l-Izrael, number 1 ma jistax ikun. Alla jrid li l-kulħadd tisalva. Dak ma jfissirx li kulħadd ħajsalva, imma Alla jrid u jixtieq li kulħadd tisalva. Però nemmen jekk inti jirnexxilek tmexxi iġġib Iżraelit lej Kristu għandek barka doppja. Dik hija temmija tiegħek m'għandekx għalfejn taqbel miegħi imma nemmen it will be like a double blessing. Għax Kristu jsejħilhom ħutu naturali. Inti immaġina, jiena nieħu pjaċir meta intom bħala pastor tagħkom ħukom fil-mulej, nieħu pjaċir meta inti tġibu xi ħadd lill-mulej, jiġibu l-fellowship u naraw il-familja tikber. Kemm nieħu pjaċir iktar meta tġibuli jew il-kuġin, jew il-ħija, jew il-loħti, jew il-nepotijiet tiegħek. Il-pjaċir tiegħi, il-ferħ tiegħi kun doppju. Għax mux tal-li ġibtu il-ċaħat il-Kristu, ma ġibtu li propja il-ħuti fil-ġisem. Kristu. Kristu jifraħ meta jara l-poplu tiegħu, għax wara kollox ġi l-ewwel għal-poplu tiegħu. U aħna meta nintaqgħu mal-Lut, għaw ħafna Kristjani. Li mhux ħafna, għaw xi Kristjani jaħsbu li l-Lut ħajsalvaw mingħajr Kristu. Dik hija teorija wkoll falsa. Miex biblika bl-aktar mod tas-salut. Issa, dakinhar li jiġi Ġesu Kristu u dawk li huma l-Iżrael ħajjin dak il-ħin ovvjament ħajsalvaw. Meta jgħidlek ovvjament għax il-Bibja tgħidlek li Iżrael meta Kristu jiġi kollha ħajsalva. Imma l-Iżrael ikun miet qabel x'ħajamel? Qed jistennew lili u lilek li l-Messija tiġa qiegħda għandna. Amen. Għalhekk meta inħeġġiġkom jekk tafu xi Lut, kellmuhom fuq Kristu. Ġelwhom jgħiru għalikom li intom għandkom il-Messija tagħhom. Fuq l-ajruplan is-sena l-oħra kien hemm wieħed ludi poġġa ħdejja. U bdejt inkellmu fuq il-Messija tiegħu, ovvjament. U għedlu imnalla kontu intom, għedlu għax jien imbierek, għedlu mnalla għax bis-saqqa tiegħek jien tex kemm jien imbierek illu. Għedlu għax minnek ġejt il-Messija, għedlu għandi s-salvazzjoni bdejt ngħidlu. U bada jkellimni, u f'moment ma jħed minnhom għalli interessanti kif tkellimni inti ta' għalli li rrid jgħidli kważi daw il-barket kollha li inti tgħid li għandek u mħabba fija. U m'għandix. Għalli issa mmur niċċekkja fuq dak li qedlu. Tlu għax mura għara ċertu passaġġi, tajtu ċertu passaġġi. Daw il-passaġġi li ħanidilkom tistaw tamluhom, titalmuhom bl-ammen. Iżajja 53. Għandkom Iżajja 53 ftakruha. Għandkom Salmi 22. Passaġġi sħaħ fejn jekk tibda jaqraħ qudiemek bħalma darba kien hemm familja darba ġewwa El Paso, Texas. Kienet familja Ludija, sinjura. U kienu għamlunna bħal parti l-żeffina u kontina tiġa kont with an evangelistic witnessing machine. U mort u għattilom għandkom bibjentom u tawni bibja. U ftaħt fil-bibja taħkom eżat bħal tagħna, t-Testament il-Qadim taħkom eżat bħal tagħna. Iżajja 53. U għallu għattilom, importanti bta taqrali, Iżajja 53. U il-raġel kienu vera sweet friendly. Bada jaqra Iżajja 53. U kif wasal wara xi ftit versi jekk għamelek era. Għalli int perikolus.
ra xi ħaġa mingħajr metlu jien li beża. X'qed naqra jien? Naqraw f'Isaiah 53 u tkunu tafu. ħafna minnhom mhux ħajdulek dak il-ħin iva rid naċċetta l-Ġesu jew il-Jexxuwa. Jiddependi. Ma naqtax qalbi, nipprova. Sewwa, imma għalmenu tihom some food for thought. Mur għamel riċerka tiegħek. Mur aqra l-Bibja tiegħek. Jekk tgħidulhom daw iż-żewġ passaġġi weħidhom, pereżempju Salm 22 jitkellem kif il-Kristu salbuh taqbulu jdejh. Jitkellem kif il-Messija miet u rxoxta u ma tħallix jiġi ġismu jitħassar. Ma kienx għal David qed jitkellem. Għax David nafu li miet u tħassar ġismu. Allura intom ittihom food for thought. Alleluja. Salm 2. Efessin 2. Dak għax naħseb fuq is-sodda diġà. Għax mal-erba' rid inqum. Efessin 2. Mela, ħanaqra minn vers 11. Ftakru mela li intom bis-sinjal tal-pagani f'ġisimkom, jiġifieri bil-ċirkonċiżjoni, u li kontum sejħa bla ċirkonċiżjoni minn dawk li kellhom iċ-ċirkonċiżjoni magħmula bidejn fil-ġisem, ftakru li f'dak iż-żmien kontu mingħajr Kristu, kontu barra miċ-ċittadinanza ta' Iżrael, barranin għal patt tal-weda, kontu bla tama u bla Alla fid-dinja. Aħna, il-pagani jew il-ġentili, konna bla Alla, il-bot minn Alla, maqtuha minn Alla. Intom li darba kontu l-bot, issa tqarribtu bis-saħħa ta' dem ta' Kristu. Kristu huwa slim tagħna u li minna tnejn min? Il-ġentili u l-Lut. Minna tnejn għamel poplu wieħed u b'kull rispett ma sarux messjaniċi, ma sarux Lut. Issa, ħan għamel daqsxejn ta' definition, għax forsi min jargumenta jqgħod jargumenta. Kelma messjaniċi fisser jemnu fil-Messija. Minn dak il-għat ngħidlek iva saru jemnu fil-Messija. Imma peress li hawn moviment fid-dinja jgħidulhom Messianic Jews, jew nkella Kristjani li jibdew jżommu liġi u issa jibdew jgħidu li aħna issa Messianic. Assaċċa x'qed jgħidu, imma jgħidu dik il-kliem biex jgħidu li huma taħt il-liġi għalhekk qed jgħidu Messianic. Għax jiena u inti wkoll Messianic. X'il-kelma Messianic fisser ta' Kristu tal-Messija. Imma jużaw il-kelma Messianic biex jiddistingwu li mhumiex Kristjani. Sewwa taħt il-grazzja. Huma messjaniċi għadhom jimxu mal-liġi. Li Kristu wettaq għalihom. Enjoy. Anyway. Li minnhom it-tnejn għamel poplu wieħed billi ġarra fil-ħajt li kienu jifridna il-mibeda ta' bejnietna u ħassar bis-sagrifiċċju ta' ġismu. Għarax ħassar bis-sagrifiċċju ta' ġismu Ġesu. Il-liġi. Bil-kmandamenti u bil-proġetti tagħha. Imma daw xorta jridu jżommu l-liġi u l-kmandamenti tal-liġi. No problem. Have fun. Imma tix tisma' bil-grazzja ta' Kristu u għadek ma fim xejn, kompli jżomm il-liġi. Bħalma darba wieħed minnhom qalli imma nipprova. Good luck. Ftakar. ħanfakrek Salm vers wieħed. Jekk tikser wieħed minnhom, għal xejn provajda żommhom, għax sirthom kollhom. Jekk anke kellek qed kelma waħda ħażina kontra tiegħi. Diġà kissirthom kollhom. U m'għandix dubju li ġa kissirthom. Anke ħsieb. Jaħdmu mit-tnejn sal-ħadd.
Il-ħadd jaħdmuh. Anyway. Aħfru l-om u lejax ma jafu xinu ma jamlu. Anyway, xet jgħida? Billi għamilom paċi tnejn bejnietom u ħabbibhom it-tnejn ma' Alla b'ġisem wieħed permezz tas-salib li bih ered il-mibeda ta' bejnietom. Imbagħad jħabbar is-slim. Insomma, x'qed jgħid hawnhekk? Qed jgħid li fi Kristu saru bniedem wieħed, m'għadhomx tnejn iktar. Fi ktib tal-ewwel Korintin kapitlu 10 vers 30 u 31, Pawlu jgħid li tkunux ta' skandlu la għalluk, la għal-ġentili laqas għall-Knisja. Imma once li l-ludi jaċċetta l-Kristu, isir parti mill-Knisja. Once li l-ġentili jaċċetta l-Kristu, isir parti mill-Knisja. Issa simawni, fi ktib tal-Lut, fi ktib tal-Romani, morru fi ktib tal-Romani kapitlu 11. ħanibda naqra minn vers 10, kapitlu 10 l-ewwel. Vers wieħed Pawlu qed jitkellem lil-Lut. Qed nitkellmu fuq Iżrael. Fil-ktib tas-Salmi 22 vers 6 tgħidlek, itlob għal paċi ta' Iżrael. U ta' Ġerusalem propja. Itlob għal paċi ta' Ġerusalem. Tafu li fid-dinja għaw popli, għaw pajjiżi ridu jaqsmu Ġerusalem. Dakinhar jinqasam Ġerusalem, tinqasam id-dinja. Ħajjakom xi ħaġa ħwa. Xi ħaġa li smaj dal-aħħar li qatt ma qatt kontrajta qabel. Meta jseħħ hekk, mhux terremot ta' jkun hawn f'pajjiżi u jkun hemm id-dinja titeżżes. Mhux l-Afrika titeżżes ta' jew Iżrael jew l-Iran jew l-Iraq. Il-Bibja tgħidlek dak il-mument li jsir dak, Alla jeżżes id-dinja. Ikun l-akbar terremot li kull wieħed fid-dinja li jkun wieħed jgħix fid-dinja ikollu l-pipi tinżel ma saqaħ tmur tiġi kull imkien. That is to put it mildly. Għax mhux teżżiża ta' tara qalbini ċaqlaq fejn il-Bibja jgħidlek Alla jaqbad id-dinja u jeżżiżha bħala globu. Hekk tgħidlek fl-Apokalissi. Id-dinja titeżżes mhux pajjiżi. Ġesu jgħidlek li f'Mattew kapitlu 24 it-terremoti jiżdiedu madwar id-dinja. Ma mhux id-dinja titeżżes. Imma meta da jseħħ, Alla jeżżes id-dinja. And it will be the end. Speċjalment għal dawk li jipprova jaqsmu lil Ġerusalem. Ismawni, imma hawnhekk qed jgħidilkom qed jgħid itolbu għal Ġerusalem, għal paċi ta' Ġerusalem, u mberkin, mhux biss imberkin, they will prosper il-Bibja tgħidlek bl-Ingliż. They will prosper those who love it. U jitbirku dawk li jħobbuha. Jiena u inti bħala Kristjani, xogħolna huwa li nitolbu għal Ġerusalem. Għal pajjiżi oħra wkoll nitolbu għal nazzjonijiet, speċjalment fejn aħna mmorru noperaw u nfanxandu l-Vanġelu. Imma jiena u inti trid barka speċjali f'ħajtek. Trid barka li fil-Bibja hemm ħafna barkiet differenti. Hemm barka speċifika li ma tista' takkwestija bl-ebda mod ieħor. Ħlift birek il-Ġerusalem, birek l-Iżrael, birek il-poplu tal-Alla. Naturali. Il-poplu Alla għażel li minnu joħroġ il-Messija. U jiena u inti grati għandna nkunu lejhom u għandna nkunu devoti. We owe them. Paul jgħidlek ta' we owe it to them. Taf li Paul jgħidlek? Taf li Paul jgħidlek li jien għandi d-dejn ma' Iżrael? What is that dejn? X'inhu dak id-dejn? To preach the gospel to them. Waħda l-affarijiet li tibboderjani u bodderjati naqra darba oħra ta' morna. Indu ngħid ħafna Kristjani nista' nifhem tax mhix faċli bħalma titkellem min naf ma' xi ħadd li diġà serba fuq Ġesu jew jgħid li huwa xi tip ta' Kristjan f'xi mod. Ħafna mid-drabi l-Iżrael, il-poplu Ludi, huma mdarsa bil-Kristjaniżmu, Tafu għadin intom? Għax għal-jom, is-salib fisser miljuni jiġu moqtula. It-torturati, il-gasjati, mkeċija minn kull pajjiż. Għax għal-jom, ħafna minn nies ma jafux, pero sfortunatament, ħafna kristjani madwar id-dinja, mhux kristjani bħali u bħalek, ħan identifika naqli nifsi. Aħna kristjani li nemmnu l-Bibja, imweldin mill-ġdid, f'kamp evangeliku, pentekostali, karizmatiku.
Dawk importanti kollha biex kunu tafu minn aħna. Għax inti għandek Kristjani, għandek Kristjani Kattolċi, għandek Kristjani Kattolċi Kopti, għandek Kristjani Kattolċi Ortodossi, għandek aħna Kristjani li nemmnu l-Bibja, Evangeliċi għax nipprintkaw il-Vangelu, Pentekostali għax nemmnu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li niżel f'Pentekoste, u karizmatiċi għax nemmnu fil-karizma id-doni tal-Ispiritu Santu. Għalhekk dak. Issa, meta xi ħadd jgħid li minn x'inti ngħidlu Kristjan, segwaċi ta' Kristu. Għal min jifhem il-kelma ngħidlu ngħix fi Kristu. Għax hekk ngħidilhom x'tgħix fejn? Inti mhux mill-Gżira. Għal min ma jafx Kristu ngħidlu jiena nimxi wara Kristu. Għal min bħalkom ngħidlhom jien fi Kristu, jien ngħix fi Kristu. Qed tifhmu d-differenza? Anyway, imma jiena u inti jekk jiena nħobb l-Iżrael, int qed tmiss dak li huwa għażiż ħafna ħafna għal Alla, għax Iżrael għadu għażiż sal-lum għal Alla. Huma forsi ħafna minnhom mhux kollha hemm ħafna lut li jaċċettaw il-Messija wkoll. Hemm ħafna minnhom li jħobbu l-Kristu u jbagħtu mħabba Kristu, speċjalment meta jgħixu f'kultura ankaludija, għax il-lut stess jippersekwitawhom, Kontu tafu intom li l-lut jippersekwitawhom. Jekk inti tkun ludi, pratikament ħanejlek l-ispirtu reliġjuż kull imkien issibu. I'm telling you, hemm spiritu reliġjuż fil-Kattoliċiżmu. Il-ġimgħa l-oħra, nitkellem ma' xi ħadd fuq Kristu. Għalli hi mhux bħalkom, għetlu x'inhi. Għalli jien Kattolku, għetlu ew. Għalli intom mhux Kristjani, għetlu ew. Għalli mela jiena mhux bħalkom jien Kattolku. Ġifieri in Kattolku ma temminx fi Kristu ġifieri. Għax hawn ħafna ignoranza. Mela da kważi ħaj argumenta miegħi għax hu Kattolku jien Kristjan. Ħawadni ħanifmek. Jekk ovvjament Kattolċi pressa għamx għur li hemm Kattolċi qed isimgħuni, jekk inti tissejjaħ Kattolku, ma tistax ma tkunx Kristjan jekk int Kattolku. Issa naf li hawn ħafna Kattolċi tal-isem, allura vera ma biex Kristjani. Però f'kull kamp hawn għandek Evangeliċi. Darba ntqajt ma' xi ħadd Battista jgħidli I'm Baptist, qedlu Christian? No, Baptist. Qedlu what? Anybody home? Do you understand? Di, mhix xejn ġdid, għax Pawlu ntaqa' magħha fl-ewwel Korinti kapitlu 1 u l-ewwel Korinti kapitlu 3 fejn xhud bdew jgħidu aħna ta' Pawlu, aħna ta' Apollu, aħna ta' Ġagbu, aħna ta' Gordon. Le mhux hemm qiegħda dik kif. Imma veru teżisti. U Pawlu qallhom il-verżjoni GJM, Gordon John Manche Version. Allajtuni. Mhux Kristu biss mit għalik. Mhux Kristu biss xerred demmu għalik. Mhux Kristu biss salvak. Għalfejn ħadu qotejt jien ta' dak u jien ta' ieħor u jien ta' dik u jien ta' dawk. Int jekk verament int qajt miegħu, għid li int ta' Ġesu Kristu. Full stop. Imma u għallut l-istess. L-ispirtu reliġjuż dejjem ippersekwita l-ispirtu ta' Kristu. Irrelevanti fejn jinstab. Jekk inti tkun verament ta' Kristu, jekk tkun verament ta' Kristu fil-Knisja Kattolika tiġi persekwitat. Jekk tkun verament ta' Kristu fil-Knisja Protestanta tiġi persekwitat. Jekk tkun verament ta' Kristu fil-Knisja Evanġelika tiġi persekwitat. Għax kulħadd irid di tiegħi. Issa, nemmen fordni iwa, imma kunu ixbħu l-Kristu, mhux il-Gordon. Kunu ixbħu l-Kristu. Pawlu x'qal, imitawni fejn jiena nimita l-Kristu, ma jiena Pawlu għadni. Fis-sens ta' Kristu Paul. Hemm Kristu Matthew, hemm Kristu Mary, hemm Kristu Johnny. Ġifieri ħalli l-Kristu jiddi minn ġafik with your own uniqueness. Don't violate his word, obviously, but be the Christ you in your uniqueness. Reach people with your unique characteristics.
ilħaq nies bil-karatteristiċi uniċi li Alla talilek. Amen, hemm ċertu nies li jiena ma nistax nilħaqhom għax forsi ndaqjaqhom, nirrithom, nirrabjhom, whatever, jew nraqadhom, ma nafx. Tifhem? Imma jekk inti ssib xi ħadd li jekk inti tkun kapaċi għal dak li jiena nirrita, inti tġiblu l-ferħ, mela ħik, komplain. Kalmu. Amen. Nifraħ li xi ħadd resaq li Kristu. Mhux resaq lejja. Issa bħala pastor ovvjament aħna familja. Sewwa illu li ta' River of Love niltaqgħu kollha hawnhekk bħala ġemma. Imma għandna postijiet oħra fejn niltaqgħu fid-djar. Fuq issa is-sajf. On the beach. Paradise Bay. Some of you that may be the only paradise you'll ever see. I hope not. I hope it's just a joke. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Mela, Romani kapitlu 11. Oh, Lord, have mercy, kem sarħi. Suppost kon ħetkellem inqas illu ma xerta kmini, ma xej. Mela. Vers 1. Kapitlu 10, vers 1. Isma' Pawlu li fuq l-lut. Ħuti nixtieq tassew minn qalbi. Nitlob quddiem Alla li niesi l-lut isalvaw. X'għandha tkun it-talba tiegħi u tiegħek? Nitolbok Alla qaddis. Aħna li ħammorru Iżrael, dawk li ħatibat Iżrael, dawk huma li huma lut li huwa ġo Malta, nitolbok mulej salvaħħom ibad il-qaddejja tiegħek fi triqathom. Mela jquża lili meta nintaqa' ma' xi ludi ħalli nxandallu li mħabba tal-Messija tiegħu stess li qasu jaf bih. Ħalli jsalva. Jiena xu tal-jom li huma għandhom il-ħeġġa għal Alla. Iżda din mhijiex ħeġġa skont l-erf veru. Għax marfux il-ġustizzja tal-Alla ma fitxew il-ġustizzja tagħhom jiġifieri jagħmlu triq biex jisalvaw jew minn għalihom li ħaj jisalvaw jew ħaj jiġu ġustifikati fis-sewwa bil-mod tagħhom mhux kif Alla ħalaq. Imma fitxew il-ġustizzja tagħhom u għalhekk ma qagħdux għall-ġustizzja tal-Alla. L-iskop tal-liġi hu Kristu. Għal-ġustizzja u għal-min jemmen fih, ġifiri. Jekk inti għandek il-Kristu, inti issa salvat, it-triq ta' salvazzjoni sibta, għax it-triq huwa persuna. it-triq ta' salvazzjoni mhix x'tagħmel, it-triq ta' salvazzjoni hija persuna. Jien il-triq, jien il-ħajja, jien il-verità. Titisib il-verità, tintaq ma' Ġesu bil-fors. Bil-fors. Amen. Fuq il-ġustizzja tal-liġi, ħamorru ħanaqbżu vers 14, morru vers 14. Imma kif jista' jsejħu lil dak li ma jemnux fih? Kif jistgħu jemnu f'dak li ma semgħux bih? Kif jistgħu jisimgħu jekk ma jxandrulhomx? Kif jistgħu jxandrulhom? Jekk ma jkunux mibgħuta? Bħalma hemm miktub kemm huma sbieħ riġlej dawk li jħabbru l-ġid. Iżda mhux kulħadd qiegħed għall-kelma tal-Evanġelu. Iżajja ħabbar mulej min hemmen il-kelma li sama minn għandek. Halleluja, imma l-fidi tiġi permessa smieħ u smieħ permessa l-kelma ta' Kristu. Imma ngħid jaqgħu ma semgħu żgur li semgħu. L-Iskrittura tgħid li ħinhom xteret mal-art kollha u l-kelma tagħhom l-ħqetru fil-dinja. Halleluja. Vers 19. Imma nistaqsijin jaqgħu Iżrael ma femx. L-ewwel ma weġibx ma jwieġeb Mosè. Jien inqajjimlek ejra permezz ta' ġens mhux poplu. Eżatt, għax aħna konna bħal qatta-mos. Speċjalment jien minn ġej mill-ħal tarxin. Il-mami tiegħi kienet il-Moza. Il-papa kien il-Monton. Le, il-bibja tejda di, mux jien, man bat sirna ta' naċ, taħt raj wieħed. Halleluja. Permessa poplu bla ras, naddabkom. Iżajja mbat bwiċċu minn qudiem jgħid, sabuni dawk li ma kienux qed ifittxuni. Dawk li ma kienux jistaqsu għalija. U dwar Iżrael jissokta li l-jum kollu jien ftaħt idejja l-poplu li ma jemminx u li qam kontrija. Morru kapitlu
Mela, jak aqraw ma nixħin biex naqraw, nixħin għandil ħin naqraħħom imma ma nixħin biex naqraħħom kollha. Morru waraw Romani 11 u Romani 12. Ħanaqralkom Romani kapitlu 15. Isimaw aħwa, vers 27. Praise and worship team, would you come please? Ek oġobom iżda dan u dmirom. Jekk il-pagani għandhom minant il-lut il-ġit spirituali, huma fid-dmir li servuhom fil-ħwejjeġ materjali. Għalhekk kimbir kull l-Iżrael aħna, għalhekk aħna ta' spiss nieħdu offerta biex għadħet nejnu, nibnu, sptar ġewwa Iżrael, però mhux għall-Iżrael biss as-saġġ. Għal dak il-poplu da madwar Iżrael kollu, dawk speċjalment tfal li batu minn terrorizmu, jew kienu vittmi ta' terrorizmu. U jekk hawn xi ħadd minnkom tixtiequ tagħtu donation għall-Iżrael, tu willi ħanu ħodha miegħi tiġġetaw nidnej min-nies biex nieħdu donation għall-Iżrael, ħallu noħdu għall-Iżrael għada magħna kalla jrid. Imma simgħuni, fi ktieb ta' Mattew kapitlu 25, vers 40, u ħanaqralkom ukoll, oh Lord, Mattew 25, 25. Dal-waqt ħanitolbu vers 40. U s-sultan weġibhom u jgħid, tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Hemmhekk f'dak il-kuntest qed jgħid għall-lut ħutu. Hemmhekk jgħidulhom ħutu. Isimgħuni aħwa, jiena u inti as-saġġ ma' Ġesu maħniex ħutu Min portu da vista ieħor nistgħu ngħidu li aħna ħutu għax jgħidilna li aħna l-istess missier. Imma hawnhekk qed jgħid ħutu letteralment naturali, il-lut. Fil-ktieb ta' Eżajija, kapitlu 62 vers 1 tgħid li Alla ma jorqodx, ħanara malajr. 62. Isaiah 62. Alla isimgħu għadi. 62, Eżajija 62. Minħabba f'Sion ma nedix, minħabba f'Ġerusalem ma niskoċ. Sa ma tfeġġ bħal dija l-ġustizzja tagħha, tħeġġeġ bħal torċ is-salvazzjoni tagħha. Alla jixtieq kontinwament jixtieq li Iżrael salva. Alla jixtieq li Malta salva. Alla jixtieq li l-Iran u l-Iraq salvaw. Alla jixtieq li l-Palestinjani salvaw. Alla jixtieq kulħadd isalvaw. Għalhekk batna mad-dinja kollha. Imma qatt insalludi. Għax il-ludi huwa l-ewwel fil-pjan tas-salvazzjoni. Halleluja. Grazzi Ġesu. Illum eżiż aħwa. Jiena u inti għandna l-privileġġ li nistgħu naċċettaw, narfu l-Messija. Minn ċertu lat ngħidlek li huwa ludi. Però minn ċertu lati uħor mhuwiex ludi xejn. Għaliex? Għax ovvjament il-Messija walla n-nifsu etern. Però daħal fid-dinja permezz ta' mara ludija, permezz ta' poplu ludi. U għalhekk aħna devoti, aħna we owe it bħalma qal Pawlu bl-Ingliż jgħidlek I am indebted to the Jews. Jiena bid-dejn, jiena kif tgħid I owe it to you. Obbligat, dik il-kelma. Jiena obbligat. Aħna obbligati. U jekk aħna nbirku lill-Lut, jekk aħna nbirku lill-Iżrael, il-barka tal-la ma tiqaf qatt minn fuq ħajtek. Għax inti tkun qed tmiss il-mimmi ta' jnejħ. Il-Bibja tgħidlek il-Lut, Iżrael huwa l-mimmi ta' jnejħ. Wux probabbli għandu għajn waħda l-mimmi ta' Lut u l-oħra għalik. Dik qed ngħidha jien issa. Imma ovvjament mhix qed ngħidlek li Alla jħobbok inqas milli jħobb il-Lut, laqqas xejn far from it. Imma ftakar li Alla sar il-poplu ludi. Dak huwa l-poplu u Alla għandu patt magħhom għadu ma spiċċax. Number 1 il-patt ta' art. Dik tibqa' dejjem. Isma'w dik l-art qatt mhu ħassir tal-Amerikani, jistgħu jmorru joqogħdu hemm imma tibqa' tal-Lut. Dik l-art qatt mhu ħassir tal-Arab, jista' jmorru joqogħdu hemm u hemm ħafna joqogħdu hemm imma qatt mhu ħassir tal-Lut.
Jista' jmorru ċ-Ċiniżi għodhom imma qatt ma ħsir taċ-Ċina. Jista' jmorru l-Ġermaniżi għodhom imma qatt ma ħsir tal-Ġermanja. Dik ħatibqa' l-art imqazza li Alla wet lil Abram, Iżak u Ġakob l-Iżrael. U Kristu minn hemm reġa' jerġa' jiġi, hemmhekk ħajerġa' jinżel u minn hemm ħajrenja u jissaltan fuq id-dinja kollha. Amen, halleluja. Illum jiena u inti kif nirreġixxu bħal number one nirrisponsi għal Ġesu. Nirringrazzja l-Ġesu li ma ħallix is-salvazzjoni għall-lud biss, li s-salvazzjoni fetaħ għalija wkoll kieku jien ma salvajtx. Jekk inti Musulman u qed tara da tgħid aħna l-Musulmani nħabbuhom ukoll għax Kristu ġie l-Musulmani wkoll. Il-Lati wkoll. Imma il-Lut ma nistax nwarbuhom dawk huma il-familja ta' Kristu fin-natural. Illum jekk taċċetta l-Messija inti, jekk inti ludi u qed tara dal-programm, jew qed tara dal-video. Jekk inti ludi, inti għandek barka speċjali. Tarmijiex. Jien qed nibbenefika mill-barka tiegħek. Minix ludi naturali, però ġejt adottat fil-familja. Awaħwa li jgħidu aħna rridu nkunu bħal Lut, għax iskrittura tgħidlek fil-Ktieb tar-Rumani kapitlu 11 li aħna ġejna grafted in, imlaqma, imma mal-branch. Huma jissejħu l-branches. Il-ħajja tiegħi mhix ġejja mill-branch, il-ħajja tiegħi ġejja mid-dilja. Il-branch tista' tiġi mqaċta bħalma ġiet imqaċta. Il-frija jistgħu jiġu mqaċta bħalma ġew mqaċta. Imma id-dilja ma titqaċċad qatt għax id-dilja Kristu Alla nifsu. Halleluja. Amen. U jekk jiena u inti ma nożux din is-salvazzjoni kbira, anka nistgħu niġu mqaċta. U għalhekk ma noħdux for granted dis-salvazzjoni, ma tistax taħdem għaliha, imma tgħix tożza. Il-poplu ludi kellhom wirt kbir u możewx u tilfuh sa ċertu punt. Ma tilfuhx fis-sens Alla ma ħadulhomx ħaddu tagħhom dak li kien tagħhom. Imma ma benefikawx minnu. Issa inti jista' jkollok is-salvazzjoni u jekk ma tożżix din is-salvazzjoni ma tibbenefikax minnha. And story will repeat itself. Ejjem baxxu rasna u nitolbu. Jekk hawn xi ħadd illum jgħid li passer jiena nixtieq illejla għall-ewwel darba fil-ħajja tiegħi. Nixtieq nibda ħajja ġdida ma' Kristu. Nixtieq nagħmel il-Ġesu is-Sid u s-Salvatur tiegħi. Nixtieq verament nitwielet minn ġdid. Isimgħuni sew, isimgħuni. Ħadd ma jitkellem please. ħadd ma jitkellem please. Li kieku inti tmut illum, inċert li insalvat. Li kieku tmut illum inti ċerta li inti salvata. Telephone off please. Hawnhekk niġu għal-mulej. Pija taħli ħinek. Inċert li insalvat? Inċert li għandek il-Kristu? Inċert li kieku tmut illum ħatmur il-ġenna u għandek il-ħajja ta' dejja? Għax jekk le, jekk m'intix ċert, x'inti tistenna? Għalhekk iżiż aħwa qed ngħidlek illum b'imħabba u b'kuraġġ u bil-verità biex is-salva tkun imwieled minn ġdid. Tkun vera ta' Kristu. U jekk dan inti għadek qatt ma għamiltu dan il-pass, illum ħanħeġġek għamel id-deċiżjoni illum għajt jiena rrid insir ta' Ġesu Kristu verament. U nagħti ħajti lil mulej nkun imwieled minn ġdid biex nubieti jinħafru u ismi jiġi miktub fi ktieb tal-ħajja. Jekk dil persuna hija inti u l-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk. Bla mistħija u xi ħadd għall-ewwel darba. Tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu salva u tkun salvat għal idejk. 1, min iktar, grazzi Ġesu. Min iktar, 2, min iktar, hallelujah, anyone else. 3, glorja lilek mulej, min iktar. Kama u iktar, tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. Jekk inti għadek, sasil dik taħdik jew il-dak taħdik. Li kieku titmut,
Bis-serjetà ħuda bis-serjetà di. Ikku tmut illum inti. Inċert li insalvat. Inċert li insalvat. Jekk m'intix ċert, l-iskrittura tgħidlek li inti tista' tkun ċert. Għal dawk li intom forsi fuq tieħdu għana biċċaj di, ma tistax tgħid li inti ta' Kristu tgħix fil-ħmieġ, Issa, nadni nisbalja, ma ngħix fl-iżbal, ma ngħix fid-dnub, u ma noqgħodx ngħid u mhux kulħadd jagħmel hekk. Il-Bibli taf xajt, il-maġġoranza ħajn tilfu ta' salvazzjoni dej, għafti tisibuha, tit-telfinija wiesa u ħafna għaddu minna. Deċiżjoni għamil tal-lum, għaw xaħati uħarti għolli dejh il-lejla l-ewwel darba, għolli dejk. Kulħati bil-wifqa. Daw kollu li għolajtu jdejkom, iġru law nisfel malajr, iġru law malajr. Dawk li għolajtu jdejkom, iġri għaw x-posto għolajtu jdejk, ushers, prayer group leaders, prayer group helpers, come forward. Kam, daw kollu li għolajtu jdejkom malajr, biex għadħajtek il-Kristu malajr. Kam, brother, kam, inti li għolajtu jdejk, kam, ejnu. Kam, għammek kan naħwa li għolajtu dejom, tibżax ejjew. Kam, halleluja, gloria li l-mulej. ħanejdu talba fl-imkien, malajr, grazzi Ġesu. I know you prayed already, sister, but it's okay if you want to pray again. I know because you are brand new in Jesus, right? Hallelujah. Thank you, Lord. Come, sister, come. Come here, ayalaw, my brother. Ayalaw, my dear brother. Hallelujah. Gloria li lak mulej. Tolbu mija jaħwani, tolbu dit-talba minn qalbkom. Kulħat jgħid dit-talba waraja minn qalbek. Say this prayer from your heart. Hallelujah. Somebody that speaks English, please come here. Brother, please, would you say this prayer with her? Just repeat it with him, okay? Kulħat jgħid dit-talba waraja minn qalbek. Jgħida minn qalbek verament tfissira. Mulej għaddis. Nixxin itwilet minn ġdid. Mod ġenwin mulej. Jina nindem minn dnubieti. U millum il-qoddim nejt le għal-ħajja l-antika tijaj. Nejt le l-xitan. Nejt le l-vizzji ħżina fil-ħajja tijaj. Mulej naraf li jina midneb u li għandi bżon salvatur. Ġessu ibn Alla l-ħaj. Salvani. Aħfir li dnubieti u aħsilni l-lum stess bid-dem mażis tijak mulej. Niddikjara minn fommi li Ġesu inti li bent Alla l-ħaj. Int mit talija fuq is-salib. U permess tal-mewt u l-qaw minn tijak jien salvat. Ġesu imlini bl-Ispiritu Santu issa stess mulej. U użani għal-glorja tijak. Millum il-qoddim jien ta' Ġesu Kristu. Iwa s-situ t-salvatur tijaj. Mulej għatin il-grazzja biex nibda relazzjoni ħajja miegħek. Xbiberija intima miegħek mulej. Għatin ġuħ. Għatin jaċ għalik mulej. U għalli minħobbok qalbi kollha. Grazzi mulej li insalvajtni. Illum jiena salvat. Illum jiena mwiled mill-ġdid. Illum ismi ġi miktub fi ktib tal-ħajja. U millum il-qoddim lilek biss irrid inqim nadura u nfaħħar mulej. Ikun nfaħħar ismek Ġesu. Halleluja. Gloria lil mulej, għatu qima, għatu ċabċiba lil mulej. That's it, internet. Jekk intkom għandkom bżonn li fejqan, akkaw xaħat għandu bżonn fejqan. Jekk għandek uġieħ f'imkien f'ħajtek, oħroġ issa għal fejqan.